Għal min huwa dilettant tal-mużewijiet din hija żgur storja li ħatinżillu għasel. Fil-fatt, mit-titlu tagħha stess jisimha Il-familja Bilokka iżżur il-mużew u tirrakkontalna kif propju din il-familja kellha avventura speċjali f'mużew partikolari ħafna. Ejja ħal nibdew l-istorja flimkien. Kull nhar ta' Sibt wara nofsinhar, il-familja Bilokka kienu jerħula għal xi mixja fil-kampanja. Minħabba li dakinhar kienet nieżla x-xita, minkejja li bl-irxiex, għatawwa li minflok imorru sal-Mużew tal-Arti il-Belt. Magħhom xorta waħda ħadu lil Tikku l-kelb u Sufu l-qattus, ma kinux ser jitelfulhom il-mawra ta' darba fil-ġimgħa. Tina qabdet il-basket fil-waqt li Sara refet il-qattus. X'gost se mmorru l-Mużew tal-Arti, qalu bil-ferħi tfal. Biex waslu miż-Żejtun sal-Belt ma damux wisq, qabdu tal-linja meħdej il-Knisja ta' San Girgor u fradda ta' Salib kienu l-Belt. Dak il-ħin it-toroq tista' tgħid li kienu battala. Aktar damu jistennew biex jidħlu fil-mużew milli biex jaslu l-Belt. Donnu minħabba x-xita kulħadd kien ftiem li jidħol il-Belt, anzi biex inkunu eżatti, qablu li jmorru jżuru il-Mużew tal-Arti. Tina ta' żejra li jien daħli ta' frasa li f'dak il-mużew kienu se jaraw xi dinosawri. M'għandniex xi ngħidu, għall-ewwel iċkejkna għamlet ftit geddum, imma malajra d-diela hekk kif qafset magħha lil Sufu u ggustatu jidmismilha ftit. Fl-aħħar kien imislilhom biex jidħlu, ħallsu għall-biljett u daħlu ġewwa. Kienet binja mill-isbaħ, b'soqfa għoljin u twieqi kbar. Kif kienet fehmithom il-mamam, fil-mużew kien hemm ħafna pitturi ta' kull daqs, statwi sbieħ u vetrini boċċetti prezzjużi. Hekk kif dawru fuq il-lemin raw pittura kbira, impittra minn Giuseppe Cali. Fiha kien hemm tifel isalva lill-ommu minn serp. Ara kif hija mwerra dik il-mara, staġbet Sara. Kemm hu qalbini dak it-tifel? Għatela kliema Tina. Komplew mexxin sakemm ġiet qudiemhom pittura oħra sabiħa. Din kienet xogħol tal-magħruf Francesco Zara. Ara, beda jaqra l-missier. Din il-pittura tmur lura għal nofs is-seklu 18. Fil-Knisja taż-Żejtun ukoll għandna xi xogħlijiet minn tiegħu. X'jiġifieri papa nofs is-seklu 18? Staqsitu Sara b'interess kbir. Jiġifieri antika ħafna binti, sewwa sew qrib is-sena 1750. F'din il-pittura wieħed ta' jara tifel iżomm tarbija filwaqt li ommu tkewwex xi ħaġa. Mill-ħwejjeġ li kienu lebsin, wieħed ta' jinduna li dawn kienu nisonja. Jiena għandi laċċ bdiet teqret Tina. Sara baqgħet tħares li l-pittura u minn taħt il-għajn bħal donnurat li l-mara tal-pittura tħares liha u titbismilha. Jiena qed nara sew, bdiet tgħid bejna u bejn ruħha. Ejja sabiħa, semet min jgħidilha. Kienet omma li bdiet issejħilha hekk kif rata mitlufa fi ħsibijietha. Il-pittura li kien imiss kienet mill-iktar antika. Din lanqas biss jafu minn pittira, qal il-papa, li hu żgur huwa li għandha iktar minn 700 sena, għall-inqas hekk hawn miktub fuq din il-plakka mal-ħajt. Fiha kien hemm omm u bina li kienu bħal donnhom mitlufin far. L-uniku daw li kellhom kien minn daqsxejn ta' xema. F'daqqa waħda, ix-xema ntfiet. Sara bħal donna ħasset tkexkixa ta' Bart. X'kien fihom speċjali daw il-pitturi? U dan kollu lila biss kien qed jiġri. Tajt tistaqsi lill-omma jew lill-missiera kienu ser jemnuha. Hekk kif daret sabiex tistaqsi lill-omma, indunat li lanqas biss kienet hemmhekk, kienet diġà mxiet iktar il-quddiem u qed titpaxxa tħares lejn kwadru ieħor ftit il-bogħod. Kienet pittura mill-isbaħ
u l-att ta' nies li kien hemm fil-kamra kien jixed li din bil-fors kienet speċjali, magħha kien hemm saħansitra gwardjan. M'hemmx ritratti, kien jgħajjat minn ħin għal ieħor. Ersqu lura, ersqu lura. Kif ħasadni dan, qalet l-om minn taħt l-ilsien, imma biżżejjed biex kważi semaħħa kulħadd. Ħafna tbissmu u saħansitra kien hemm infaqqa d-daħk ukoll. Biżżejjed, biżżejjed! Kien pront olla mill-ġdid neħnu l-gwardjan, biżżejjed! Hekk kif reġgħu għall-kwiet missierhom beda jfehmhom kif dil-biċċa xogħol tal-arti kienet tal-magħruf Caravaggio, Taljan li għal xi żmien għex u ħadem Malta. Is-suġġett ta' dil-pittura kien tifel qiegħed jilgħab bl-ifa taħt il-ħarsa mbeżża ta' ommu. Mill-bixra ta' wiċċu l-gwardjan xejn ma der kuntent li t-tfal kienu ħadu magħhom kelb u qattus fil-mużew. Barra, barra issa! Għajjad bil-ħenżor fil-waqt li reġa' ħasat lil kulħadd. Mela hawnhekk post l-annimali? B'dak l-għajjad kollu tikku sufu nħasdu fil-waqt li il-lifa li kien hemm fil-pittura bħal donna ħaldet il-ħajja u bdiet taqbes għal sħaba l-annimali. Ħarġet mill-pittura, gidmet lill-gwardjan. Il-gwardjan intelaq minn tulu fil-art mitluf minn sensieħ. Imma x'inhu jiġri f'daqqa waħda dawn mhux f'mużew qadin? Kif daqqa waħda l-pitturi ħadu l-ħajja? Jiena ħankompli naqra issa fidejkom, ejja aqraw ħalli mbagħad niddiskutuh naqa' flimkien.